Mayumi Pataxil, iċ-ċittadina Filippina ta' 48 sena nstabet ħatja b'mod unanimu 9 voti kontra xejn illi 4 snin ilu qatlet lis-sieħeb tagħha Marcellino Sarasa ta' 44 sena li huwa wkoll ta' nazzjonalità Filippina. Il-mara użat żewġ tiskieken waqt id-delitt b'daqqa minnhom tkun dik fatali li nifdet il-qalb u messet il-fwiet tal-fitma. Hija nstabet ħatja b'7 voti kontra 2 tat-tieni akkuża illi tajt illi Mayumi Pataxil għamlet rapport ta' vjolenza domestika u kien biss wara li għaddiet madwar siegħa u nofs illi semmiet li kienet intużat sikkina. Il-ġurati daħlu jiddeliberaw ftit qabel is-sija ta' wara nofsinhar wara li l-mara kienet bdiet għaddejja ġuri it-tnejn li għadda mixlija bil-qtil volontarju tas-sieħeb tagħha. Nhar is-sibt il-mħallef Xeri Herrera kienet bdiet l-indirizz tagħha illi temmet kmieni tnejn filgħodu. Qabilha saru l-punti min-naħa tad-difiża u l-prosekuzzjoni. Id-difiża saħqet li l-mara kienet vittma ta' vjolenza domestika u li r-raġel dakinhar tal-omiċidju kienu illi qabad is-sikkina l-ewwel u li ried li jkollu x'jaqsam magħha sesswalment. Xi ħaġa li jispjegat fid-dettall meta ddeċidiet li tixet waqt il-ġuri. Min-naħa tagħha l-prosekuzzjoni warbet dan l-argument u qalet li meta kienet interrogata fid-depo ftit tal-jiem wara l-omiċidju ma wieġbet kważi għal xejn u ma semmitx dan il-fatt, xi ħaġa li ħarġet minn żnieda 4 snin wara. Allegatament il-mara użat żewġ tiskieken waqt id-delitt b'daqqa minnhom tkun dik fatali li nifdet il-fwiet tal-vittma. L-imħallef Consuelo Xeri Herrera bagħtet lill-ġurati jiddeliberaw qabel is-sija ta' wara nofsinhar u ftit wara ħareġ il-verdett.